Fl-aħħar xhur il-Korp tal-Pulizija rdoppja n-numru ta' spetturi u investigaturi fit-taqsima ta' kontra reati ekonomiċi bil-pjan tal-Gvern u li jkomplu jiżdiedu fix-xhur li ġejjin. Dan sabiex il-Korp ikompli jilqa' l-isfida li l-kriminali qed joffru llum u anke għall-eżiġenzi tal-ġurnata. Apparti minn hekk il-Korp investa f'teknoloġiji ġodda f'din l-iskwadra. Tkellmu dwar dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar waqt żjara li għamlu lir-rekluti l-ġodda li bħalissa qed jitħarġu biex jingħaqdu fil-Korp. Numru li hemm illum nerġgħu nirdupjawh. Barra minn hekk għan proġett eċitanti wkoll li jinvolvi l-Korp tal-Pulizija fejn tidħol il-Prosecution Unit. Fil-fatt bħalissa qed jinbena unit ġewwa depo. Ovvjament il-unit waħdu mhux se jimxi però trid risorsi umani. Il-pjan tagħna li jkun hemm numru ta' spetturi li xogħolhom ikun li imorru bil-prosekuzzjoni il-qorti. Is-Sur Cutajar qal li dan se jnaqqas ħafna mix-xogħol fuq l-ispetturi investigattivi għax sallu meta qattaw ħafna ħinijiet il-qorti u mhux jinvestigaw. Il-Ministru Farrugia qal li fuq pariri tal-Uffiċċju Ewropew ta' Kontra L-Frodi l-Iskwadra ta' kontra reati ekonomiċi investit f'sistema ġdida biex l-informazzjoni li tinġabar tinħaseb mod aħjar u tgħin lill-investigaturi. Server ċentrali, server wieħed ta' informazzjoni interna u esterna biex l-Economic Crime Unit malli tafas buttuna fuq persuna tidħol l-informazzjoni kollha fuqu wara wieħed ikun jista' jagħmel investigazzjoni iktar malajr u iktar dettaljata. Il-Ministru Farrugia qal li meta mqabbel ma' pajjiżi oħra Ewropej pajjiżna għandu rata baxxa ta' kriminalità. Qal li r-rata medja f'Malta hija ta' 34 reat għal kull 1000 persuna waqt li l-medja Ewropea hija ta' 25 reat aktar għal kull 1000 persuna. Tħabbar ukoll li f'Settembru l ġej se jibda proġett pilota ta' Neighborhood Watch bejn il-Pulizija u diversi entitajiet biex tkompli tonqos il-kriminalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.